Fil-pompi tal-petrol madwar Franza, il-prezz ta' diesel jibqa' piż kbir fuq il-but ta' ħafna ċittadini, familji u negozji, kif l-ispiża biex timla t-tank tal-vettura għolja ħafna kif skoprejna. Ninsab fi Strasburgu fi Franza fejn hawnhekk il-prezzijiet għal kull litru ta' diesel huma €57. Dan hu ferm ogħla minn dak li naraw aħna f'Malta fejn kull litru ta' diesel jiswa €1.21. F'Malta il-Gvern Laburista ilu kważi 4 snin jissussidja l-prezzijiet tal-fuels bħal gass u anki l-elettriku biex jibqgħu stabbli u ma jħarbtux l-andament nazzjonali u jinbidlu kuljum bħalma jiġri hawn fi Franza. Kif turi din it-tabella li tikkonsisti f'dejta reali minn Jannar tal-2023 sa Diċembru tal-2025 il-prezz tad-diesel fi Franza kien ferm turbolenti, kważi jinbidel kuljum. Minnaħa l-oħra l-prezz f'pajjiżna baqa' konsistenti u mingħajr tibdil. Filwaqt li f'Malta l-prezz baqa' ta' €1.21. Fi Franza dan laħaq sa €1.97 u lanqas li niżel kien €1.67 kull litru. Issa meta wieħed iqis li biex timla tank ta' karozza jeħtieġ medja ta' 38 litru, il-fatturi jagħmlu differenza sinifikanti fuq il-budget tal-familji. Dan ifisser illi hawnhekk fi Franza biex timla il-karozza tiegħek bid-diesel trid madwar €64 meta tikkalkula il-prezz fuq l-inqas rata. F'Malta bi prezzijiet ħafna aktar stabbli dan jiġik madwar €15 orħos. Jiġifieri bejn wieħed u ieħor inti fil-but tiegħek kumparat ma' ċittadini Franċiżi jkun baqalek madwar €350. Dan kollu possibbli biss grazzi għal politika ta' Gvern Laburista li minn baġit tal-ieħor jibqa' ta' spalla għaċ-ċittadini tiegħu u jalloka mijiet ta' miljuni biex iżomm ir-rati stabbli tal-prezzijiet minkejja kull inċertezza li għandha tiddomina madwar l-Ewropa kollha.